Fost il-miżuri li mistennija jittieħdu fil-qasam tas-saħħa hemm dik li jinħoloq punt ta' referenza fin-nofsinhar ta' Malta. Dan b'mod partikolari lejn in-naħat ta' Kirkop, iż-Żurri u l-Imqabba, iż-żona magħrufa bħala ta' wara l-mina. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta kien qiegħed ikun intervistat fuq One Radio. Punt fokali tas-saħħa dak li nħawi tal-pajjiż. Għax meta tqis l-ammont l-eluf ta' nies li jgħixu hemmhekk u li m'hemm xejn punt ta' riferiment għalihom fuq qasam tas-saħħa, ma naħseb li aċċettabbli, naħseb li dawn in-nies imbagħad ikollhom raġuni jħossuhom abbandonati. Mistoqsi jekk miżuri b'dan is-sens u x'se jittieħdu f'din il-leġislatura, il-Prim Ministru qal li iva għaliex dawn in-nies ma jistgħux jistennew iktar. Tul l-intervista Muscat qal li l-messaġġ tal-Partit Laburista kien dejjem wieħed pożittiv. Filwaqt li l-Oppożizzjoni għadha sal-lum ma tafx messaġġ trid twassal. Il-Prim Ministru żied jgħid li l-Partit Laburista qed immexxi kampanja fuq il-kisbiet kollha li jagħmel f'din l-aħħar sena. Fosthom il-politika nazzjonali dwar ix-xogħol. Reġa' spjega kif il-Gvern ma jridx sistema ta' reġistrar li tnaqqas in-nies minn fuq reġistru tal-qatt, iżda wisq anqas irid sistema ta' reġistrar li tkun abbużata minn xi wħud. Il-Prim Ministru Joseph Muscat reġa' tenna li Simon Busuttil għandu jerfa' responsabilità tal-li hu flimkien ma' oħrajn fil-Partit Nazzjonalista żewmew moħħ rapport dwar Għawdex. Tkellem dwar l-istabilità fil-prezzijiet tal-fjuwil u kif dan se jgħin lil dawk il-persuni kollha li kienu jibgħatu miżieda ta' dawn il-prezzijiet xahar wara xahar. Jien aħjar jgħidulna tat-tu sens minn jgħidulna tal-500 euro fil-ġimgħa. Mbagħad jiġu bil-kwistjonijiet isma' missek għamilt press conference missek. Hija kwistjoni ta' stil li fil-verità turi kemm m'għandekx x'tikkritika dwar is-sustanza. U fl-aħħar mill-aħħar jien press conferences li niftakar jien kienu pereżempju mill-Prim Ministru Gonzi dwar il-White Rocks kien ġabar lil-laqdiet sportivi kollha biex iħabbrilhom proġett fil-White Rocks li qatt ma sar. Il-Prim Ministru żvela wkoll li fil-jiem li ġejjin se jżur pajjiżna il-President tal-Parlament Ewropew u l-kandidat tal-Presidenza tal-Kummissjoni Ewropea Martin Schulz.